Merħba għal Malti Kulturali Xjenza u Teknoloġija, programm imħejjem l-istudenti tal-Arti Kreattiva fil-ħdan l-MCAST. Illum se niffukaw fuq il-bidja vertikali u minn hemm ħanaddu għal filmat qasir u mbagħad nintaqgħu mal-mistieden tagħna. Ibqgħu magħna. Is-settur agrikolu f'pajjiżna qiegħed jikber iżjed ma jgħaddu snin. Ix-xogħol tal-bdiewa minn dejjem kien diffiċli għaliex jeħtieġ xogħol manwali. Illum il-ġurnata dan ix-xogħol jista' jiġi evitat bis-saħħa tal-vertical farming. Ħafna mill-prodotti li jikbru bil-vertical farming huma prodotti li għandhom eruq baxxi. L-ilma f'dan il-proċess ikun għaddej minn ġewwa trays. Il-pjanta fil-proċess tal-vertical farming tkun qed tiflowtja fuq l-ilma, għal raġuni li din tuża l-ilma minflok ħamrija. Il-vertical farming beda jeżisti madwar 15-il sena ilu u qed isir iżjed popolari. Iżda dan il-proċess ta' vertical farming għandu l-isfidi tiegħu wkoll. Dan għaliex peress li juża t-teknoloġija din tista' tmur ħażin ukoll. Il-prezz tal-vertical farming jiddependi kemm se tagħmel użu minn din it-teknoloġija. Peress li l-vertical farming ma jużax bex, jagħmel ħxejjex iżjed tajbin għas-saħħa tal-bniedem u jkun iżjed frisk. B'hekk ix-xogħol tal-bdiewa qed isir iżjed faċli bil-proċess ta' vertical farming. Merħba lura fl-istudio magħna għandna lil Malcolm Borch u bekk issa ħanitkellmu ftit iktar fuq il-bidja vertikali. Kolossew Malcolm l-ewwel ħaġa. Alright, mhux ħażin jiena. Dak l-aqwa. Fil-futur, il-vertical farming kif jista' jbiddel il-produzzjoni tal-ikel? Jista' jbiddel il-produzzjoni tal-ikel fuq numru ta' kwistjonijiet. L-ewwel ħaġa, il-vertical farming bħalma jgħid ismu juża l-ispazju vertikali. Jiġifieri f'pajjiżi bħal tagħna li għandna nuqqas ta' spazju, nuqqas ta' art, li qegħdin nużaw l-ispazju vertikali qed iżid l-ispazji fejn ħankabru l-ikel tagħna. Jiġifieri minn area, minn flok nieħdu ngħidulu wiċċ wieħed qed nieħdu uċċuħ differenti li qed jikbru fuq xulxin. Jiġifieri ħankunu nistgħu nintensifikaw il-produzzjoni tal-ikel mill-istess mill-art li għandna. Apparti minn hekk il-vertical farming jagħmel użu ħafna iktar effiċjenti tar-riżorsi bħall-ilma u bħall-fertilizers. L-ilma u l-fertilizers huma essenzjali ħafna biex inkabru l-uċċuħ tagħna, biex inkabru l-ikel tagħna. Minħabba li l-vertical farming ġeneralment juża sistema magħluqa, jiġifier li l-ilma u l-fertilizer li qegħdin jużaw il-pjanti tkun tista' jekk ma jużawhomx tilqaħħom u terġa' tirċikluhom u terġa' tużhom, u allura qegħdin nagħmlu użu iktar effiċjenti u qegħdin naħlu inqas riżorsi biex inkabbru l-ikel tagħna. U għal dan il-għan allura il-produzzjoni tal-ikel fid-dinja tista' issir binqas ħela u b'effiċjenza aħjar ta' riżorsi li nużaw. Interessanti ħafna. U nixtieq insaqsik. Kemm ilha teżisti din il-ħaġa tal-vertical farming hawn Malta? X'jien normalment jiġifieri nisma' sistemi konvenzjonali li kabru fil-ħamrija. Eżatt. Le, ilha teżisti mhux ħafna, jiġifieri jiena nikkalkula bi 15 u 20 sena ilu bdew jiġu introdotti l-ewwel sistemi ta' sistemi vertikali f'Malta. Issa sistemi hemm diversi.
li rajna fil-filmat hija sistema waħda minn numru ta' sistemi ta' vertical farming, ta' bidja vertikali li jeżistu. Jiġifieri bil-mod il-mod il-produtturi, il-bdiewa, bdew jaraw anke dawn sistemi li jintużaw barra minn Malta, bdew jitkellmu anke ma' kollegi tagħhom barranin u allura bdew jesperimentaw u mbagħad bil-mod il-mod jużaw daw is-sistemi fil-farms tagħhom. Interessanti. Lallu, ġifieri pjuttost reċenti wara kollox. Ekku, hija reċenti, hija xi ħaġa li qabel jisu palma tajb inti ġeneralment il-produzzjoni tal-ikel f'Malta aħna nassoċjawha mal-eliqi, tkabbir fil-ħamrija, għax dik hija l-iktar sistema komuni li naraw madwarna. Però hawn sistemi differenti hija xi ħaġa li anke n-nies forsi raw fuq l-internet, fuq il-YouTube, forsi ġileraw sistemi differenti, dawn huma sistemi li jeżistu li għandna magħna. Tajjeb ġifieri tajjeb li wieħed jirrealizza li l-bidja, l-produzzjoni tal-ikel mhix xi ħaġa tal-imas imma hemm teknoloġiji sħaħ u hemm xjenza kbira warajhom li tajjeb li n-nies japprezzaw. U kon komparaw, ġifieri il-mod konvenzjonali ta' kif il-bdiewa jagħmlu l-affarijiet bħas-soltu, ġifieri mingħajr il-vertical farming. Kif tikkumpara bħala prezz? Ġifieri kieku bdiewa żgħar kellhom jippruvaw il-vertical farming. X'hemm differenza bejniethom? Il-prezz, jiġifieri il-prezz li produttur irid jonfoq biex jarma sistema, hija sistema li għandek bżonn il-flus biex tarma, jiġifieri biex tibni s-serra, biex tixtri l-equipment, etc. Għandek bżonn jgħidulu investiment kapitali inizjali li jkun wieħed mhux eżaġerat imma mhux żgħir laqqas tajjeb. Ġifieri, mbagħad ovvjament inti għandek bżonn il-flus biex tmantniha, għandek bżonn il-flus tal-pompi tal-ilma, għandek bżonn il-flus biex inti tixxi l-fertilizers biex tħallat mal-ilma biex il-pjanti jkollhom in-nutrienti li għandhom bżonn biex jikbru. Immaġina l-ispazju wkoll. Għandek bżonn l-ispazju, ekku. Jiġifieri jekk inti tqis kollox mhijiex sistema irħisa biex tħaddem, imma mbagħad ittik ir-riżultati għax inti qed ittik prodott fi kwantitajiet ikbar, bħal madna qed nużaw l-ispazju vertikali u l-kwalità hija tajba ħafna wkoll. U allura inti tista' tbieħ il-prodott tiegħek bi prezzijiet daqsxejn ogħla li jikkumpensaw għall-ispejjeż li tkun għamilt. U dik kif bdiet tal-vertical farming għax aħna fis-sens għala morna mill-mod konvenzjonali għal mod tal-vertical farming. Nimmaġina l-ispazju, għandax taqsam ma' spazju. Malta, ġeneralment l-ispazju, palma rajna anke fil-filmat, ġifieri il-pjanti ma jikbrġu l-ħamrija. U allura jekk inti jkollok ħamrija tkun marida, jkollok ċertu insetti u ċertu affarijiet li jagħmlu ħsara l-pjanti li qed jgħixu fil-ħamrija, il-produtturi jgħid ejja nippruvaw nevitaw li nużaw il-ħamrija għax l-affarijiet li hemm jikbru fil-ħamrija qed joqtluna l-pjanti tagħna. U dik ukoll hija waħda mir-raġunijiet għalfejn il-produtturi jibdew jikkunsidraw li jużaw il-bidja vertikali. Hemm ukoll bħal madna fil-bidu il-fatt li qed nużaw l-ilma b'mod iktar effiċenti. U Malta, bħalma nafu huwa pajjiż xott, m'għandniex ħafna ilma, u allura li produttur qed ikun kapaċi juża ħafna inqas ilma biex ikabbar il-prodott tiegħu, dik ukoll hija xi ħaġa pożittiva u hija inizjattiv biex ikun jista' ikabbar il-prodott tiegħu b'mod iktar effiċenti. Issa semmejna jisom il-modijiet, mhux il-modijiet, ir-raġunijiet għala il-vertical farming huwa ħaġa tajjeb. Għandu xi limitazzjonijiet? Għandu limitazzjonijiet bħal kollox fil-ħajja. L-ewwel limitazzjoni hija id-dipendenza kbira li hemm fuq l-enerġija. Ġifieri inti dejjem għandek il-pompi għaddejjin u allura għandek użu ta' enerġija mhux żgħira. Li jfisser li ovvjament hemm l-ispejjeż tal-enerġija, hemm ir-riskju li jekk jinqata' d-dawl ma jkollokx generator tispiċċa mingħajr ilma u allura l-pjanti jmutu. Hemm ukoll riskju ieħor, mhux riskju, Malta fis-sajf tagħmel ħafna sħana. Ġo serra jkun hemm iktar sħana u peress li pjanti qegħdin jgħixu f'kuntatt viċin ħafna tal-ilma, l-ilma jsir misħun u joqtol ħafna pjanti. Jiġifieri fis-sajf meta jkun hemm temperaturi għoljin, meta t-temperaturi tas-serer ta' ġosser ikunu għoljin ħafna, hemm kważi trid twaqqaf il-produzzjoni għax tant kemm l-ilma ikun jaħraq li kważi ma jikber xejn. Illallu.
Ġifieri dik hija limitazzjoni maġġuri fil-produzzjoni tal-bidja vertikali. Alright, interessanti għax umbat meta tiġi biex tikkumparhom bħala li mu l-aħjar. Hemm wieħed aħjar jew forsi wieħed tużaħal ħaġa, wieħed tużaħal ħaġa oħra. Il-prodott? Bħala mod ta' kif. Ta' kif tkabbar. Hemm affarijiet tajbin u ħżiena fiż-żewġ sistemi. Jiġifieri bħal madna sistema konvenzjonali hija iktar awtonoma, ġifieri tista' timxi iktar wieħedha. Is-sistema tal-bidja vertikali għandek bżonn tuqgħod iktar magħha u jistgħu jinqalgħu affarijiet ħżiena. Imma fl-istess ħin il-bidja vertikali bħal madna fil-bidu għandha numru ta' vantaġġi tagħha, l-użu iktar effiċjenti ta' riżorsi, nistgħu nużaw l-ispazju vertikali, affarijiet li ma tistax tagħmel wisq fil-bidja konvenzjonali. Jiġifieri apparti minn hekk it-tip ta' prodotti li tista' tkabbar fil-bidja vertikali huma limitati ħafna, jiġifieri bħalma rajna dawk il-kanali li jikbru fihom il-prodotti huma kanali baxxi u allura ma tistax tkabbar affarijiet li għandhom eru kbar. Għax ma jqodux ġo dawn il-kanali, allura ma tistax tkabbar is-siġar tal-ħawħ pereżempju, ma tistax tkabbar il-patata, tifhem, imma affarijiet bħal ħass, bħal herbs, eċetera jikbru tajjeb. Jiġifieri hemm ammont limitat ta' prodotti li jistgħu jikbru f'sistemi ta' bidja vertikali. U nimmaġina li l-post jagħmel differenza kbira, pereżempju aħna bħala familja wkoll għandna għalqa u jgħidu pereżempju darba kont qed nitkellem ma' meteoroloġist u qalilna li l-ħamrija tagħna hija ħamrija ta' dak it-tip u tista' tagħmilha biex tkabbar hekk u hekk u dawk jikbru vera sew. Il-vertical farming taħdem b'mod relatat u fejġi li rajnieh. Le, fil-verità dak huwa wieħed ieħor mill-vantaġġi tal-vertical farming li ma jiddependix mit-tip ta' ħamrija li għandek bħalma tajjeb inti hemm ħamriji differenti li huma tajbin għal affarijiet differenti. U allura jekk għandek ħamrija mod u inti trid forsi witch crop li ma jikbirx tajjeb dik il-ħamrija ma tistax kabru, jew kellha tkabru b'mod limitat ħafna. Fil-hydroponics peress li fil-bidja vertikali peress li ma jiddependix mill-ħamrija u tkabbar barra l-ħamrija, ma għandekx dik il-limitazzjoni li għandek ħamrija mhux tajba għal dak il-prodott tajjeb. Ġifieri nistgħu nużaw kull imkien, nistgħu wkoll u hemm pajjiżi differenti li jużawh ġewwa. Ġifieri kemm tikollok dawl artifiċjali li huwa tajjeb għall pjanti, m'hemm xejn li jżommok li inti tuża sistema vertikali ġewwa ġo maħżen ġo garaxx x'imkien, tajjeb tuża id-dawl artifiċjali x'ovvjament il-pjanti għandu bżonn id-dawl biex jikbru u tista' tkabbar il-prodotti hemmhekk. Jiġifieri mhux talli li mhijiex dipendenti fuq il-post bħalma tinti, imma tista' tikber tuża kemm ġewwa u anke barra. Eżatt. Forsi b'mod konċis għax il-ħintar qisu ma nafxiex. Hawn Malta fil-futur x'nistgħu nistennew mill-vertical farming? Jien naħseb li speċjalment bdiewa żgħażagħ, produtturi żgħażagħ li għandhom iktar forsi espożizzjoni għal forsi jitkellmu iktar ma' kollegi oħrajn barranin, jużaw il-YouTube iktar, ifittxu iktar fuq l-internet u forsi huma iktar żgħażagħ u allura huma kapaċi jieħdu iktar riski. Naħseb li ħajkunu iktar interessati u mħajra li jużaw sistemi bħal dawn. Jiġifieri jiena naħseb li l-ammont ta' sistemi ta' bidja vertikali li għandna f'Malta probabbli ħajżdied. Jalla jiżdied għax għandna l-vantaġġi li semmejna matul din l-intervista u jalla jkun hemm apprezzament iktar tal-konsumatur fuq dawn is-sistemi jisaqsu iktar biex ikun hawn prodotti li jiġu minn dawn is-sistemi għax huma jafu li jekk jużaw jixtru prodotti li ġej minn dawn is-sistemi hemm benefiċċji ambjentali kbar li semmejna fuq l-ilma fuq il-fertilizer li jagħmel kuraġġ il-produttur jibqa' jinvesti f'dawn is-sistemi. Jiġifieri jekk ikun hemm id-domanda tal-konsumatur għal prodotti ġejjin minn dawn is-sistemi, ikun hawn iktar produtturi li jarmaw dawn is-sistemi biex ikunu jistgħu jaqgħdu din id-domanda. U allura naħseb li mod konċis bħalma tajjeb inti naħseb li l-futur huwa sabiħ għal bidja vertikali. Grazzi ħafna Malcolm Borch. Grazzi lilek. Aħna sfortunatament tarilna l-ħin u nixtieq nagħlaq ngħidilkom li tistgħu terġgħu taraw dan il-programm u fost programmi oħra fuq il-YouTube tal-MCAST, MCAST ICA Media, u aħna ma fadlilna xejn iktar x'ngħidulkom apparti ċaw u narawkom.